F'jum San Valentinu madwar 85 anzjan li għajxu fir-residenza San Vincenz de Paul kellhom l-opportunità jiklu minn taħt idejn 4 partiċipanti ta' MasterChef li xandar fuq TVM. Fuq inizjattiva ta' Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela, Andrew De Battista, Nicolis Bartolo, Florina Silvio u Ina Ġus ippreparaw menu varjat ta' ikel bnin l-anzjani li inaqdu flimkien għal din l-attività. Bdejna għagġina b'soppa, kellhom selection ta' starters, għaġin u ross, bħala main course mbagħad kien hemm ħut u vitella, bħala ħelu kellna żewġ options, 3 options saħansitra wkoll. Biex ovvjament għamilna dan blan aħħari li ħaġa importanti li ridna huwa li nagħtu pjaċir f'din il-ġurnata tant speċjali li tiċċelebra d-dinja, nistgħu ngħidu lil dawn ir-residenti li għandna hawnhekk. Ja qatt ma stennejta li ħedu daqshekk pjaċir. Anka jiena dħalt fl-atmosfera. L-ikla kienet saħansitra mżewqa bis-sem tal-kantanti Glenn Vella u Jasmine Abela. Dr. Abela qalet li din kienet l-ewwel edizzjoni ta' ikla b'imħabba u l-inizjattiva mistennija ssir appuntament annwali biex tilħaq iktar anzjani. Aħna rridu soċjetà mibnija fuq l-imħabba fejn naħsbu f'xulxin, inħobbu lil xulxin. Ir-residenza San Vincenz de Paul tilqa' fiħdan anzjani li jkollhom jitilqu mill-komunità u jibdew jgħixu taħt il-ħarsien tal-professjonisti, inkluż anzjani li ma tantx jibqgħu jżuruhom raba u għalhekk jistgħu jaffaċċjaw il-pjaga tas-solitudni.